Il-Bank of Valletta ħabbar kif fit-tielet kwart ta' din is-sena rab profitt qabel it-taxxa ta' 20 miljun u 600,000 euro. Din iċ-ċifra tirrappreżenta żieda ta' 5 miljuni u 900,000 euro meta mqabbla mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan ifisser ukoll li fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena għamel profitt qabel it-taxxa ta' 46 miljun u 500,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-BOV Rick Hankin stqar kif dawn iċ-ċifri juru li kull ma jmur il-proċess tal-kupru li għaddej minnu pajjiżna qed ikompli jkun pożittiv. Dan fil-waqt li nnota kif anke n-negozji qed jaraw il-kupru tajjeb. Id-dħul tal-bank għal perjodu ta' 9 xhur kien ta' 172.1 miljun euro, żieda ta' 4% fuq l-istess perjodu fl-2020. Dan huwa dovut prinċipalment għal volumi mtejba fis-settur tal-beħ bl-imnut, partikolarment fis-selfa djar fil-kards u fil-pagamenti. Hankin stqar kif fiċ-ċirkostanzi il-bank qed jadotta attitudni ottimista iżda b'kawtela minħabba l-attività ekonomika pożittiva li mistennija tkompli fl-aħħar kwart ta' din is-sena u tul is-sena d-dieħla. U għannota wkoll kif il-fatt li pajjiżna tpoġġa fuq il-proċedura ta' iżjed monitoraġġ mill-FATF ma kellix impatt kbir fuq l-ekonomija, għajra għal xi żieda fid-dokumentazzjoni f'ċertu każijiet li fihom ikun hemm bżonn isiru tranzazzjonijiet bejn il-banek. Stqar li jekk pajjiżna ma jdumx f'din il-proċedura, l-effetti tagħha mhux ser ikunu qed jinħassu, xi ħaġa li sostniha wkoll iċ-chairman tal-BOV Gordon Cordina. F'konferenz l-aħbarijiet intqal ukoll kif il-Bank of Valletta jinsab fi triq it-tajba fl-implementazzjoni tal-istrateġija tal-2023 sabiex ikun hemm titjib fl-esperjenza tal-klijenti. Dan fil-waqt li l-bank ser ikun qed jagħti iżjed attenzjoni għall-aġenda ambjentali, soċjali u ta' governanza sabiex din ukoll tidħol fil-qafas tal-organizzazzjoni.